Fl-okkażjoni tal-bidu ta' din is-sena pastorali li jiddedikata l-ismieħ tal-kelma tal-Alla, tajjeb li bħala komunità li temmen naraw l-importanza tal-ambone, post marbut max-xandir tal-kelma. L-ambone flimkien mal-artar u mas-sejdi taċ-ċelebrant huma 3 postijiet importanti u essenzjali għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Fil-Knisja għandu jkun hemm post filgħoli, fiss, irranġat sewwa, xieraq u taġieħ li jkun jixraq il-kelma ta' Alla u fl-istess ħin ifakkar lill-insara li fil-quddiesa titħejja għalihom kemm il-mejda tal-kelma ta' Alla u kemm il-mejda tal-ġisem tal-mulej u li fl-aħħar nett ikun ta' għajnuna għall-insara ħalli jisimgħu u joqogħdu attenti waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-liturġija tal-kelma. Kif jgħid il-Konċilju Vatikan II fid-Dei Verbum, il-Knisja dejjem tat qima lill-Iskrittura mqazza kif tat lill-istess ġisem tal-mulej billi qatt ma naqset l-aktar fil-liturġija mqazza li tieħu l-għajxien bil-ħobs tal-ħajja mill-mejda tal-kelma ta' Alla u tal-ġisem ta' Kristu u tagħtih lill-fidili. U San Ilarju ta' Poitiers jgħidilna fuq il-mejda tal-mulej nitmantnew bl-ikel u l-ħobs tal-ħajja filwaqt li fuq il-mejda tal-kelma nitmantnew bit-tagħlim tal-mulej. Il-liturġija tal-kelma insibuha mfissra l-ewwel darba fil-ktieb tal-profeta Nehemija li jitkellem fuq tribuna għolja kważi bħal torri fejn kienet tiġi mxandra l-kelma li tinżel fuq il-poplu miġbur. U l-poplu kollu kien attent jisma' l-qari tal-ktieb tal-liġi. Eżdra l-iskriba kien wieqaf fuq il-palk tal-injam li kien waqfu għall-okkażjoni. L-istess isem jesprimi din l-esiġenza. Bil-Grieg ambone tfisser prominenza, elevazzjoni. Hawn naraw id-dinjità tas-servizz tax-xandir tal-kelma fil-għoli post elevat. Mhux biss biex tidher, iżda l-fatt illi l-ġemgħa tħares il fuq jurina illi l-kelma ġejja mill-għoli, kif jgħidilna il-profeta Iżajija. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smawiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art imma jġelluha tnissel u timbet u tagħti ż-żerrija l min jiżra u l-ħobs il min jiekol. Hekk jiġri minn kelmti, hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta imma tagħmel dak li joġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Il-Papa Innoċenz III jinnota id-djaknu jitla fuq l-ambone biex ixandar l-Evanġelju. Ekk ukoll li tenni Iżajja itla fuq il-muntanja għolja int li ġġib il-bxara tajba lil Sion. U l-mulej jgħid dak li jien ngħidilkom fid-dlam ejduh fid-dawl u dak li ngħidilkom f'idnejkom xandruh minn fuq il-bjut. Fost il-ħafna ġbijat u simboli tal-ambone l-ewwel li naraw huwa l-ġnien. Mill-ġnien tal-Eden għal-ġnien tal-qabar il-vojt, mill-ġnien tal-Ġenesi għal-ġnien tal-Evanġelju, l-aħbar it-tajba. F'dawn iż-żewġ ġonna kellha rwol importanti l-mara. Fl-ewwel ġnien tħabritilha mewt, fit-tieni tħabritilha r-rebħa fuq il-mewt. San Ġermanu, isqof ta' Kostantinopli, jgħid l-ambone huwa ġbija tal-qabar, l-anġlu, id-djaknu, li jneħħi l-ġebla u qatem biex iħabbar il-qawmien tal-mulej lin-nisa. L-ambone huwa l-post privileġġjat tal-kelma tal-Alla, għalhekk li l-wart tiegħu għandu jkun inċiżiv u jinfet il-qalb għal mod kif dal-post qaddis jista' jkun ikkurat. Hawn wieħed jifhem għalfejn l-ambone huwa definit bħala l-post tal-qawmien, u għalhekk il-post fejn qiegħed fil-Knisja, l-għamla, l-istruttura, id-dekorazzjoni kollha jwasslu skont it-tradizzjoni mistagoġika u ikonografika tal-Knisja għal qabar vojt fil-ġnien nenħarġet il-bxara ferriħa tal-qawmien ta' Kristu. L-ambone huwa l-post li minn fuqu titħabbar il-kelma ta' Alla mill-ministri tiegħu. Għalhekk għandu jservi biss għal qari tal-lezzjonijiet u tas-salm responsorjali u tħabbira tal-għid. Iżda l-omelija u t-talba tal-fidili jistgħu jsiru wkoll minn fuq l-ambone minħabba r-rabta sħiħa tagħhom mal-liturġija tal-kelma. Ma tantx jixraq li fuq l-ambone jitilgħu oħrajn bħal kummentatur, il-kantur jew id-direttur tal-kor. Mal-ambone wieħed irid jagħti każ ukoll tal-lezzjonarju li postu huwa hemm. Fil-fatt, l-ordni għall-qari tal-Quddiesa jgħidilna il-kodba li minnhom jinqraw il-lezzjonijiet tal-kelma ta' Alla flimkien mal-ministri, mas-sinjali ritwali, mal-post u ma' ħwejjeġ oħra għandhom ifakru lill-insara li Alla jinsab f'nofs il-poplu tiegħu biex ikellmu. Għalhekk wieħed għandu jieħu ħsieb li l-kodba użati fiċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi ikunu xierqa, sbieħ u taġieħ. U nuqqas ta' rispett, dinjità u dekor. Meta lettur jew l-istess ċelebrant jitla fuq l-ambone jixandar il-kelma tal-Alla b'librett jew fuljett fideh u l-lezzjonarjum jew l-evanġelarju jiġu mwarba l-ġenb. Il-kodba tal-lezzjonarju u l-evanġelarju għandhom jinżammu bożza, qima u rispett għax m'hawnx kodba kwalunkwe. Fihom hemm miżmuma l-kelma ta' Alla li tiġi mxandra fiċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi.
Bħalma nagħtu kull rispett lill-Ewkaristija, xejn inqas għandna nagħtu lill-lezzjonarju u lill-Evanġelarju li fihom hemm il-kelma ta' Alla. Il-fatt li l-lezzjonarju kif ukoll l-Evanġelarju huma oġġetti ta' qima tajjeb li jkunu esposti għal qima tal-fidili fuq l-ambone, anki barra miċ-ċelebrazzjoni liturġika. L-ambone mhux oġġett iżda post liturġiku u ċelebrattiv. Mhux sempliċi leġiju fejn jitqiegħed il-ktieb, imma huwa spazju fejn isiru azzjonijiet liturġiċi. Kemm il-lettur u kemm il-ktieb iridu jidhru sewwa mill-assembleja. Fit-tradizzjoni liturġika antika, parti mill-ambone huwa l-kandelabru Paskwali li fuqu jitqiegħed il-blandun fi żmien lejt. Minħabba r-rabta li għandu l-ambone mat-tħabbira tal-lejt, dan kien element fiss. Il-qabar vojt għandu importanza fundamentali fir-rakkont tal-qawmien. Dan ir-rakkont jafferma il-messaġġ tal-lejt li l-Knisja msejħa li twassal mill-imgħallem tagħha. U għalhekk l-ambone huwa xbija mibnija f'dan l-ispazju ta' din it-tħabbira fundamentali tal-fidi tagħna. L-ambone hu monument tal-qawmien ta' Kristu u nnifsu t-tifkira u sinjal viżibbli tal-qabar vojt u xhieda sinifikattiva tal-qawmien. Meta wieħed iħares lill-ambone jara ġnien fejn kien hemm qabar ġdid. Meta fl-ewwel jum tal-ġimgħa in-nisa sabu qabar vojt waqt li Ġwanni imur ħdejn il-qabar flimkien ma' Pietru, jara u jemmen. Dawn il-persuni huma ħabbara tal-akbar aħbar. Kristu għam il-mewt. Għalhekk l-ambone irid tkun dejjem mżejjen bi fjuri friski u bid-dawl, sinjal tal-ġnien u tad-dawl tal-qawwien.